Fis-sajf li ġej il-linja tal-ajru Ryanair se l tlet destinazzjoni ġodda li huma l-ajruport ta' Fumiċin nofru ma' l-Italja, Belfast fl-Irlanda ta' fuq u fl-Ingilterra dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-kap eżekuttiv ta' Ryanair Michael O'Reilly li qal li din is-sena din l-akbar linja tal-ajru bbażata wkoll f'Malta se jkollha total ta' 67 rotta. Dan ifisser li din se tkun l-akbar skeda tagħha l qatt ħadmet minn pajjiżna. U spjega li din is-sena l-kumpanija se investiment ta' 100 miljun euro ukoll fis-seba' ajruplan tagħha f f'pajjiżna Ħala partim l-investiment totali ta' 700 miljon euro. Ryanair et-tantiċipa li din is sena aktar minn 4.5 miljon passiġġi li pajizna żieda ta' 22% metam qabbel ma' s-sena l-ohra. Il-kumpanija il-lum tħaddem maħħa بدوتي, one more aircraft here at the airport. it takes to seven based aircraft here in malta. we're opening three new routes this summer to uh, belfast, to norwich in, uh, in the uk and to rome, fiumicino, the main airport in rome. We're going to grow our traffic to Malta by 20% this year to more than 4.5 million passengers. So these are very exciting times with new aircraft, new routes, new jobs and even more visitors coming to Malta on Ryanair. Sadan dwar di l-laħbar <laughs> il il-ministru għal-turizmu Clayton Bartolo laqal li dan se jwassal biex il konnettività ta' pajizna se tkun fl-aqwa level li laqat kienet sosna li dan jixpruna biex il-gverni kompli jahdem u jħares li jiswiq ġodda u bekk diversifika il-turizmu les pays, non